Fit-12 xahar li ġejjin id-Dipartiment tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei ser ikun trasformat. Dan bilan li joffri servizz aktar effiċjenti u bla dewmien żejjed għall-pazjenti. It-tibdil se jkun ibbażat fuq 4 inizjattivi ewlenin. L-ewwel nett ser ikun hemm tibdil strutturali u riorganizzazzjoni tas-sala tal-emerġenza nnifisha. Din se twassal għal aktar spazji għal pazjenti u tqassim ta' faċilitajiet aħjar għat-tobba u l-infermiera. Proposta oħra hija dik ta' twaqqif ta' emerġenza separata għat-tfal. B'din l-inizjattiva, il-kura li ħajnataw it-tfal anke fl-emerġenza ħad tkun separata minn dik adulta. Hekk għandu jkun hekk jiġri ħafna pajjiżi Ewropej u hekk jiġri f'Malta wkoll. U dan jfisser li t-tfal ikunu jistgħu mhux biss jinqdew aħjar, imma jinqdew f'ħin aqsar. Tibdili ieħor ser isseħħ fil-mod li bih il-pazjenti jingħataw dijanjosi mill-ewwel. Dan permezz ta' kunċett ta' Earlier Medical First Contact li jagħmilha possibbli li t-tabib jara fis-severità tal-qagħda tal-pazjent u bekk il-pazjent jiġi referut għal kura speċjalizzata mill-ewwel. L-għodod teknoloġiċi li jaħdmu bihom l-infermiera wkoll ser ikunu rinnovati biex ikun faċilitati x-xogħol tagħhom. Fost l-oħrajn ser tibda tintuża għodda ġdida testijiet tad-demm li tagħti riżultati aktar fil-pront. Bħalissa pazjent idum jistenna 7 sigħat u l-Ministru Konrad Mizzi spjega kif minn 8 xhur oħra dan it-tibdil se jibda jinħass fil-konkret. It-target tagħna f'dan il-każ huwa li l-Accident and Emergency tilħaq livelli internazzjonali ta' stennija li ma jkunux iktar minn 4 sigħat. Mizzi saħaq li permezz ta' pjan ta' monitoraġġ l-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei ser issir aktar effiċjenti u sigura fi żmien sena. Tul is-sena li għaddiet kienu madwar 115,000 il-pazjenti li użaw is-servizz tal-emerġenza, għalhekk għall-Segretarju Parlamentari Fern mhuwiex aċċettabbli li l-pazjent jistenna ħinijiet twal biex jinqeda. Iċ-Chairperson tal-Emerġenza f'Mater Dei, it-tabiba Mary Rose Kassar, saħqet li tinsab konfidenti li dan it-tibdil se jkun ta' suċċess. In-nies li naħdem magħhom, il-professjonisti, din hija għalihom ħolma. Il-professjonisti naħdem magħhom dejjem ħadmu biex jagħtu l-aħjar. And they are committed, they are all on board. Allura jekk għandek l-stakeholders kollha miegħek, I'm very positive.